Il-Baħri, dak li minħabba l-ħidma tiegħu tul il-pandemija kellna moħħna mistrieħ li l-provisti ta' prodotti essenzjali u mediċini mhux se jonqsu. Madankollu din il-pandemija ġabet batija kbira fuq dawn il-ħaddiema li spiċċaw baqgħu għal xhur sħaħ maqbuda fuq il-vapur. Ir-rappreżentant f'Malta l-Federazzjoni għal ħaddiema tat trasport Paul Falzon spjega kif il-pandemija rat numru kbir ta' ħaddiema li spiċċaw maqbudin fuq il-vapur li jaħdmu fuqu. Il-Baħrin laqtuha sew. Il-Baħrin laqtuha għaliex kif jaf kulħadd l-ajruporti għarqu, ħafna mill-linji waqfu it-titjiriet, mela la kellek titjiriet inti, kellek xar airports u xejn. Issa dawn inqabdu fuq il-vapur, spiċċalhom il-kontratt, daw ġieli jkunu pereżempju 4 xhur, 6 xhur, 9 xhur kontratt. U peress li nqabdu hemm, illum għandna Baħrin aħna, illi ilhom 18, 20 anke 22 xahar maqbudin fuq il-vapur. Minn Marzu l-hawn dawn il-ħaddiema spiċċaw jgħaddu żmien twil fuq il-baħar jgħixu f'kundizzjonijiet miżeri fejn lanqas setgħu jinżlu l-art bejn vjaġġ u ieħor. Każi ta' suwiċidji kellna, każi ta' breakdowns kellna, dik li tissejjaħ fatig mentali, għajja mentali, għajja fiżika, anke l-fatt li jafu li ma jistgħux jinżlu minn hemmhekk. U in-numru huwa kbir. In-numru ivarja bejn 300 u 400,000 madwar id-dinja kollha qed nitkellmu. Stqar li f'dan iż-żmien b'mod speċjali il-Baħri huwa ħaddiem essenzjali li bis-saħħa tiegħu f'dan iż-żmien tal-pandemija ġab ċertu serħan il-moħħ li l-pajjiż ser jibqa' jkollu l-provista tal-prodotti essenzjali. Inti għandek 90% tal-kummerċ dinji jiġi trasportat bil-baħar. 90%. Huwa importanti, dak li kollha ngħidulu essenzjali, l-ikel, il-mediċini, iż-żejt, il-gass, il-fuel, il-diesel, il-petrol, daw kollha qed jinġarru mill-bastimenti bil-baħrin fuqhom.